Bil-ħanaddu għal-tini qari illum meħud minn Mattew kapitlu 16 vers 28. Ġesu qed jitkellem u jgħid tassew ngħidilkom li hemm xi wħud minn dawk li qegħdin hawn illi mhux se jduqu l-mewt qabel ma jaraw li l-bniedem ġej f'salt nagħtu. U wara 6 ijiem Ġesu ħamijaw il-Pietru u ġabu uħuh Ġwanni u tellaħħom fuq muntanja għolja privatament. U kien trasfigurat qudiemha u wiċċu idda bħax-xemx u l-ilbiesi tiegħu saru bojot bħad-dawl. U wara derulhom Mosè u Elija jitkellmu flimkien miegħu. U Pietru jieġeb billi qal lil Ġesu Sid. Huwa tajjeb għalina li qegħdin hawn, jekk tixtieq se nagħmel hawn 3 tinet, waħda għalik, u waħda għal Mosè u waħda għal Elija. U waqt li kien għadu jitkellem qara, sħaba dawlija dellithom u wara leħen misħaba qal dan u ibni l-maħbub li bih nitgħaxxa. Isimgħu lilu. U ma li semgħu dan id-dixxipli nxteħtu għal wiċċhom fl-art u beżgħu eċċessivament. Ma Ġesu resaq lehom u messhom u qal qumu u la tibżgħux. U kif refgħu għajnejhom maraw il-ħadd ħlief lil Ġesu u waħdu. Huma u nażlin mill-muntanja Ġesu kmandhom billi qal tgħidu l-ħadd bil-viżjoni sa ma bin il-bniedem ikun irxuxtat mill-imwiet. Amen. Li kieku ma nemnux f'Alla omnipotenti, il-ġraja li qrajna tinstema' qisha storja ta' fantasija. Li pjuttost tot għat-tfal ċkejknin. U frattant, anke l-awtur tagħha Mattew 3 darbiet jgħid u wara. Jiġifieri u nnifsu huwa melub mill-sens ta' faxxinu u jaf li qed jirrakkonta ġrajja jew episodju li fil-fatt ġrat darba. Fl-istorja tad-dinja qatt għalkemm Ġesu ġie fostna u kien inkarnat u għex fostna, hawnhekk qiegħed juri l-identità vera tiegħu. U kien propjament f'dan l-istadju meta Ġesu kien għadu kif għalilhom u beda jurihom fiċ-ċar illi kellu jitla' Ġerusalemm hemmhekk ikun tradut ifflaġellat imsallab u wara 3 ijiem jerġa' jirxoxta. U frattant id-dixxipli għalkemm Pietru qed minnhom qallu inti l-Kristu bin Alla l-ħaj u kien qed jaraf illi r-rabbi li kienu qegħdin isegwu ma kienx rabbi komuni, kien il-Messija tal-Alla. Però frattant l-idea tiegħu u ta' sħabu dwar kif kellu jkun dal-Messija kienet totalment differenti. U Ġesu rrid jurihom li l-Messija tal-Alla kellu jbati. U dik kienet pillola morra ħafna għad-dixxipli biex jibilgħuha, ma setawx għaliex kif jista' jkun illi int jekk int il-Messija se tmut. U Ġesu biex jassigurhom illi jinsab attwalment fil-kontroll ta' kollox u jaf x'inhu jagħmel u jaf illi ġie f'did-dinja biex iwettaq il-missjoni f'data lilu mill-missier. Rrid jurihom illi mhux il-vittma ta' ebda ċirkostanza. Kien jaf li dik hija l-korsa maqtuha għalih u kien jaf u rrid jurihom ukoll illi ma kienx xi wieħed dgħajef għalkemm fl-apparenza nassigurakom Ġesu meta raw in-nies fi żmienu kienu qegħdin jaraw sempliċi raġel komuni. Raġel illi kellu bżonn jorqod u jiekol u jittewweb u allura jmur jorqod. U meta jaqbdu rieħ jagħtas dan huwa Ġesu ta' Nazaret. Bniedem bħalna imma hawnhekk Ġesu jrid jikkonvinċi u anke jikkonforta lid-dixxipli tiegħu jgħidulhom jiena qegħdin tarawni bin il-bniedem illi m'għandux fejn mitrasu. Ġejt magħkom fl-umiljazzjoni, però rrid jurihom l-identità
vera tiegħu. Rid jurihom, rid jesibixxi qudiemhom il-majestà glorjuża tiegħu. Għadna kif qrajna leħen il-mulej ikkisser ċedri, leħen il-mulej, minu dal-mulej u l-mulej tal-glorja, illi xtabi u l-bibien għandhom jinfettu biex jgħaddi tal-mulej tal-glorja. Ġesu u dal-mulej tal-glorja għal kemm in-nies fi żmienu jaraw sempliċement il-mastru daxxa ta' Nazaret. Assigurakom meta met idu biex ifejjaq lil dak l-imġiddem, tajjeb, li dejn tiegħu wisq probabbli kellhom il-kallijiet. Għaliex ftit qabel ngħidu qed jaħdem bil-lexxuna u bis-serriq fil-ħanut ta' Giuseppi. Dan huwa Ġesu is-Salvatur tagħna. F'umiljazzjoni estrema u frattant għallet jurina l-identità vera tiegħu. Għaldaqstant Ġesu ried illi d-dixxipli tiegħu. Ġesu issa ħajibda itambrilhom u jirrepetilhom illi il-kapulavur tiegħi huwa meta jiena mmut fuq is-salib. Din hija l-kontra ta' nies kbar tad-dinja pa' meta Shakespeare, tajjeb, wieħed mill-aqwa awturi tad-dinja, kiteb kemm il-dram sabiħ għadhom jistudjaw imsiekel l-istudenti tagħna għall-eżami. Tajjeb, meta miet, daqshekk kiteb, spiċċa xogħlu, u l-istess ħaġa l-aqwa skultur, tajjeb, Michelangelo, tajjeb, kemm għamel dak il-kapulavuri ta' imma meta miet, ħafna mill-iskulturi tiegħu waqfu ħesra. Ma setax jkomplihom. Il-mewt taqta' l-karriera tan-nies kbar fil-każ ta' Ġesu. Il-mewt tiegħu hija il-kapulavur tiegħu. U dan il-dixxipli dakinhar u aħna llum jeħtieġ illi nitgħallmu nkunu konvinti biex bħala Apostolu Pawlu ngħidu ħa ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Ġesu, il-climax tal-missjoni tiegħu kellha tintlaħaq f'Ġerusalemm fejn kien tradut u mob bis-salib u bih ħareġ sal-Kalvaru fejn hemmhekk ħadem il-fidwa eterna tagħna. Ġesu allura rrid jipprepara lid-dixxipli għal din il-kriżi għax anke sa dakinhar stess. Meta ġew biex jarrestawh fl-ort tal-Getsemani x'ġara? Ħarbu. Skandalizzaw ruhom, ħarbu. U allura hawnhekk Ġesu jrid jippreparahom biex ikunu ċertissimi minu dan Ġesu illi aħna ħallejna l-karriri tagħna u x-xogħol tagħna u x-xbiki tagħna biex segwejnieh. Minu da Ġesu? Ġesu għal din l-okkażjoni tremenda jażel 3 mid-dixxipli tiegħu u itellaqhom fuq muntanja għolja. Tradizzjonalment din l-għolja hija l-muntanja Tabor, però ma naħsibx u ħafna nies illum jgħidu kważi impossibbli li għat-Tabor għax it-Tabor hija tant il-bogħod minn Ċesarja Filippi fejn kienu bħalissa illi ma tagħmel sens. Probabbilment hija l-muntanja Hermon, l-ogħla muntanja f'Iżrael li qed tinsab ħafna fil-qrib. Ora nirridu nimmaġinaw issa l-Ġesu u 3 kumpanni tiegħu Pietru, Ġabu, Ġwanni tilgħin fuq din il-muntanja biex Ġesu jirrivelalhom li hu nnifsu. Kien diġà komplimenta l Pietru, għallu imbira kien ċmun barġona għax mhux il-ħamu d-demm infurmak min jien. Imma Pietru għakemm qala bil-sienu kien għadu mhux qed jara u jifhem minu ta' bilħaq dan Ġesu illi tant affaxxinana, illi Pietru anke qabel qallu mulej għand min trid mmorru int għandek il-kliem tal-ħata dejjem. U aħna nemmnu żguri inti dak il-qaddis talla. Ġesu jitellaqhom fuq il-muntanja. Illa għaliex il-muntanja fl-Iskrittura sikwit hija l-post tar-rivelazzjoni divina. Alla juri lilu nnifsu fuq il-muntanja. Mosè meta Alla taħ il-twavel tal-liġi u rih il-patt tiegħu ma' Iżrael kellu jitla' fuq il-muntanja Sinaj vera, hemmhekk għatta 40 jum u jgħidlek li Mosè ra lil Alla u tkellem Alla. Ukoll Elija
fuq il-muntanja Horeb li Alla sabu waħdu depressat, imdejjaq, irrit li Alla jħodlu ħajtu għax-xeba f'di d-dinja u Alla tkellem miegħu Alla urih il-preżenza tiegħu. U allura Ġesu hawnhekk issa kif naqraw vers 2 kien trasfigurat qudiemhom. Wiċċu idda bħax-xemx u l-ilbies tiegħu saru bħad-dawl. Ġara. Alla ippermetta illi Ġesu fin-natura umana tiegħu, il-natura divina tiegħu, il-majestà eterna tiegħu, ħajdu hekk tisbokka minn ġewwa u tixpakka l barra biex in-nies jaraw bajnejhom stess. U il-kelma trasfigurat, mibdul radikalment. L-istess kelma illi Pawlu juża fir-Rumani 12 fil-każ tagħna jgħidilna tkunux aktar ikkonformati ma' tad-dinja. Insewa din li rridu naqblu mal-ideali ta' d-dinja. Imma kunu aktarx trasformati bit-tiġdid ta' magħhom. L-istess kelma. Trasfigurat. Ġesu kien trasfigurat u l-awtur tat trasfigurazzjoni tagħna, tal-bidla morali tagħna, tal-bidla spiritwali tagħna u kapaċi illi jaħdima fina. Pawlu wkoll fil-ittra lil-Korintin jgħid li aħna il-koll kemm aħna u li talla kollha ġifieri. B'wiċċna mikxuf naraw qisu f'mera l-glorja tas-sit aktar ma nagħmluha ma' Ġesu. U aktar ma nsiru nafuh fil-majestà u t-tjieba u l-eċċellenza u l-ġmiel tiegħu. Inkunu qegħdin niġu trasformati fl-istess immaġni tiegħu, l-istess kelma. Inkunu qegħdin niġu trasfigurati minn nies iffizzjati, minn nies antipatiċi, minn nies dajfa, il-mulej iqawwina u jibdilna fi xbija tal-imgħallem tagħna minn glorja għal glorja bħalma minant is-sit l-Ispiritu. Dan huwa x-xogħol tal-Ispiritu Santu li jġibna nixbħu lil Ġesu Kristu. Vers 3 mbagħad jgħidilna fil-rakkont li ħallilna Mattew u ara derulhom Mosè u Elija jitkellmu flimkien miegħu. Għal darb'oħra nindunaw kemm din tal-episodju huwa wieħed ta' barra minn hawn. Wieħed ta' barra minn hawn, esperjenza fenomenali illi saħansitra Mosè u Elija deru u tkellmu flimkien ma' Ġesu. Din hija esibizzjoni tremenda. Għalina l-fidili il-mislub aħna l-Ġesu nafuh bħala il-ħaruf talla illi ineħħi d-dnub tad-dinja. Il-ħaruf bla teba offrut minn flokna il-midinbin. Dan huwa s-sit tal-glorja. Huwa s-sit marraf għal fidi tagħna. Huwa Alla l-Etern. Alla l-Etern. L-istess wieħed illi Ġesu meta spjega li d-disċipli tiegħu għalilhom jeħtieġ li illi mmur lejn Ġerusalemm u mbagħad ħafna ħwejjeġ mill-anzjani u s-saċerdoti ewlenin u l-iskribi u ninqatel per ma spiċċax hemm. U mat-tielet jum inkunu nxuxtat. Dan huwa il-sit illi issa huwa esibit fil-glorja tiegħu. Il-trasfigurazzjoni jew ukoll tħabbira u affermazzjoni illi Ġesu kellu jsofri. Għaliex Mattew ma jgħidix hawnhekk, imma Alla għandna 4 Vanġeli. Għaliex forsi li ma jgħidx wieħed jgħidu ieħor u hekk niksbu l-istampa kollha kemm hi. Luqa jgħidilna illi Elija u Mosè tkellmu ma' Ġesu fuq xiex? Fuq il-mewt tiegħu. Għal biex ikunu preċiżi fuq l-esodu tiegħu. Dik il-kelma eżatta bil-Grek li nużaw aħna bil-Maltu ukoll. Exodus. Tkellmu dwar l-esodu tiegħu. Mela għandek il-Mosè li huwa ħalidu hekk iċ-champion, il-serf ta' Alla illi Alla qiegħda bih biex joħroġ poplu ta' nikkalkolaw 2 miljun ruħ
mill-iskjavitu tal-Eġittu u joħroġhom mill-Eġittu għall-art mwiegħda. U Ġesu issa huwa il-Mosè il-kbir, illi wkoll bl-esodu tiegħu, jiġifieri bil-mewt tiegħu, kelli joħroġna mit-tirannija tax-Xetan sabiex inkunu l-ulied adottivi tal-Alla, ċittadini ta' smewiet. Appuntu, id-disċipli ma kienux qegħdin iniżluha din illi Sidon kellu jinqatel. U frattant, Mosè u Elija, iż-żewġ figuri rappreżentattivi kemm tal-liġi, Mosè li ta' liġi, u Elija illi huwa rappreżentant tal-profeti kollha, l-linja profetika kollha, Elija ċertament huwa l-ikbar fosthom. Illi tkellmu ma' Ġesu fuq xi tkellmu fuq il-passjoni u l-mewt tiegħu. Dan huwa l-climax tal-pjan divin mill-eternità. Fatti Pietru jgħidilna illi Ġesu kien bħala l-ħaruf predestinat minn qabel ma nħolqot id-dinja għalina l-koll. U dinja tema lura illi l-qaddisin talla jitaxqu fija, jiddiskutuha, jitkellmu dwarha, ixandru għal ħadd ieħor. Ġesu hekk jixtieqna illi nkunu. U meta tkellem ma' Mosè u Elija, iva, tkellem dwar il-partenza tiegħu, it-tluq tiegħu, għaliex minn stat ta' umiljazzjoni li kif iddeskriveru nnifsu l-asafar għandhom il-bejt tagħhom, il-volbijiet għandhom it-toqbiet tagħhom, ma bil-bniedem m'għandux fejn mitrasu. Is-sultan ta' Slatem m'għandux fejn mitrasu. Immaġinaw. Hawnhekk Ġesu qed jurina minu tassew. Iva, s-sultan ta' Slaten, s-sit ta' Sidien. U allura appuntu jinsab fostna biex bil-missjoni tiegħu il-fidwa tagħna tkun maħduma. Ġesu b'mewtu allura, b'mewtu kelli jgħaddi għal glorja u mhux hekk biss. Imma wkoll jikseb il-glorja tagħna. Jikseb il-glorja tan-nies kollha. Il-trasfigurazzjoni kienet ukoll l-approvazzjoni ta' Alla l-Missier dwar ibnu Ġesu. Ħanidok biex bħalli kieku Alla l-Missier ta' timbru tiegħu, ta' s-siġil tiegħu, araw il-Ġesu. Dan hu ibni il-maħbub li fih nitaxxa isimgħu minnu. Dik kienet l-approvazzjoni ta' Alla dwar ibnu Ġesu kwalifikat biex jifdi l-razza umana, ċoħ il-daw kollha illi bindiema u fidi sempliċi iduru lejh għal-maħfra u l-ħajja eterna. Derulhom Mosè u Elija jitkellmu flimkien miegħu. Allura naraw kif it-trasfigura dan l-episodju jorbot il-patt il-qadim mal-ġdid. Patt il-qadim naċċettawh kollu kemm huwa ħanidu hekk il-turija kif Alla kien involut ma' niesu u kien qed jipprepara lid-dinja għall-miġja tal-Messija. Mosè u Elija kienu xuħud mill-servi tagħlla illi biex finalment imbagħad meta waslet il-milja ta' żmien Alla bagħat l-ibnu. Ma bagħatx issa profeti oħrajn, bagħat lill-ibnu stess. Imwieled minn mara li sar taħt il-liġi biex jifdi lil dawk li kienu taħt il-liġi biex aħna nsiru ulied adottivi tiegħu. Allura, meta mbagħad raw lil Mosè u li qed jitkellmu miegħu, u mbagħad deret isħaba fid-daqgħa il-ħin imbagħad ma raw il-ħadd aktar ħlief lil Ġesu. La Ġesu huwa l-għan huwa l-iskop aħħari u għal-messaġġier biex ngħidu hekk tal-fidi kompluta illi Alla urina. Il-fidi tagħna iċċentrata fih. F'Ġesu għandna r-revelazzjoni sħiħa tal-Alla. Jekk kienet nistaqsi min hu Alla? Kif inhu Alla? Alla weġibna bit-tweġiba konvinċenti ħafna. Ħarsu lebni. Dan hu ibni l-maħbub li fih nitaxxa isimgħu lilu. Dik hija l-tweġiba ta' Alla. Palma Mosè u Elija ma derux aktar ma Ġesu der waħdu.
notaw daqsxejn l-enfasi kif refgħu għajnejhom it-tliet disċipli ma raw il-ħadd ħlief lil Ġesu. U waħdu. U waħdu. Għaliex u waħdu? Għax m'għandna bżonn lil ħadd ħlief lilu waħdu. Lilu waħdu. Mosè, Elija, Ġeremija, Iżajija, Ġakob, Abram, Henok, Adam, semmi dawk in-nies kollha fil-Patt il-Qadim, dawk kienu kollha qegħdin jippuntaw subgħajhom il-qudiem. Għad jiġi dak illi fih l-oġba tal-Alla tinġabar kompletament. Ibnu Ġesu Kristu. Id-dera u l-konverzazzjoni ta' Elija u Mosè għal kurzita kbira vera? Vera jew le? Il-fatt l-għonet kif għarfuhom? Forsi għax kienu għedi jisimgħuhom x'kienu għedi jgħidu ma' Ġesu. Jew forsi Ġesu għalilhom li dawk kienu Mosè u Elija. Ma hawnhekk għandna konferma illi ta' bilħaq il-qaddisin mejda illi mietu qabel ma twieled Ġesu. Dawn igawdu ħajja ta' barka u ħajja eterna fil-glorja. Fatti, issa duċej li ma kinux jemnu li hemm qawmien mill-mewt u ma kinux jemnu fil-ħajja wara l-mewt. Ġesu darba ikkonfrontawh u Ġesu għalilhom qatt ma qrajtu illi Alla qal jien u Alla ta' Abraham u Alla ta' Ġakob u Alla ta' Iżak. Alla mhuwiex Alla tal-mejtin imma Alla tal-ħajjin għax il-koll jgħixu għalih. Il-bniedem ġust meta jmut jgħix quddiem Alla u jgħix għal Alla. U allura hawnhekk f'din il-dera eċċezzjonali Mosè u Elija li deru qegħdin jitkellmu ma' Ġesu. Il-bniedem jibqa' jeżisti wara mewtu. Dik li qed tgħidilna hawnhekk, il-bniedem jibqa' jeżisti wara mewtu. Kif u x'fatta? Għajla nistgħu nkunu nafu kompletament, però għalissa huwa biżżejjed nkunu nafu. Il-bniedem mifdi jibqa' jeżisti u aktar minn hekk ikun igawdi l-Alla. Pawl qal li jiena billi nitlaq u nkun ma' Kristu li huwa wisq aħjar. Il-tama tan-nies tal-Alla qabel u wara l-mewt ta' Ġesu kienet tinsab biss f'Ġesu. Ġesu. X'konferma għandna darba Ġesu lil-Lut għalilhom fiġ-Ġwanni 8. Għalhom Abraham issierkom, meta tiftaħru f'Abraham. Li intom ulied Abraham. U kien għalilhom minnhom xejn ulied Abraham għax minnhom x'temnu fih. Għax Abraham feraħ meta ra l-jum tiegħi u raħ u feraħ. U intom mhux tal minnhomx tifirħu tal-qegħdin topponuni u tikkontradixxuni. Abraham issierkom eżulta li jara l-jum tiegħi. Vers 7 ma tikompli jgħidilna Pietru meta ra din il-viżjoni eċċezzjonali. Pietru wieġeb billi qal Ġesu sit huwa tajjeb għalina li qegħdin hawn jekk tixtieq. Se nagħmel hawn tliet tinet. Probabbilment kien iż-żmien meta tiġi ċelebrata il-festa tal-Erejjex. Meta il-Lut kienu obbligati li għal ġimgħa sħiħa ma jgħixux fid-djar tagħhom imma jibnu erejjex ħazz tajjeb bil-weraq tal-palm u frieqa oħra u jgħixu fit-tinet jisom kif jagħmlu l-scouts illum biex jiftakru kif Alla ħsiebhom tul dawk l-40 sena fid-deżert tajjeb. U Pietru, kien dak iż-żmien riesa din jew forsi kienu anke dik il-festa tal-Erejjex. Ninsewlu wkoll il-festa tat-Tabernakli. Allu ħanagħmel tliet tinet hawnhekk. Waħda għalik, waħda l-Mosè, waħda l-Elija. X'kull babbunata kapaċi ngħidu vera, kemm kapaċi ngħidu ħmerijiet, inkunu eċċitati, u Pietru żgur kien eċċitat dak il-ħin, żgur kien mifxul, kommoss, illi fid-daqqa u l-ħin Ġesu illi kellu jieqaf biex jistrieħ kif ġili qrajna mal-ħerża tal-bir għax kien għajjien mill-vjaġġ tal-jum. U issa qiegħed fil-glorja dak l-isplendur ħireġ minnu bħax-xemx. Jiddi bħax-xemx. U Pietru qal, wow, din hija eżistenza tajba.
kemm jaqblilna kieku nibqgħu hawnhekk u mhux għall-ġimgħa għal-dejjem. Imma kienet jinsa il-qabel il-glorja x'hemm? Is-salib. Is-salib. U għalhekk nistgħu nkunu well-meaning dak li ngħiduh biħsib tajjeb, imma dak li attwalment ngħidu ċuċata kbira. It-tfal kapaċi jagħmlu din. Tajjeb? Issaqsihom xi ħaġa taqbadhom fuq siq waħda u xi joħroġ minn fommhom ċuċata. U tajtaw qed jiktbu. Qed tifhem għax jivvintaw lek xi ħaġa dak li u Pietru dak li jagħmel hawnhekk. Huwa tajjeb għalina. U li nkunu qegħdin hawn jekk tixtieq Alla jikkorreġġih. Alla jikkorreġġih immedjatament vers 5. Waqt li kien għadu qed jitkellem. Jaf! Waqt li għadu qed jitkellem ara sħaba dawlija dellithom, sħaba mimlija dawl, sħabna fuq gris jew iswed vera. Imma dix għal dal-boħra xi ħaġa li lin mill-esperjenza normali tagħna. Sħaba mimlija dawl. Palli kieku hija l-glorja tax-xekina li strieħed fuq it-tabernaklu u aktar tard fuq it-tempju. Fejn Alla wera b'mod dirett il-preżenza tiegħu. Il-preżenza qaddisa tiegħu. Is-sħaba dawlija dellithom wara leħem mis-sħaba qal dan u ibni il-maħbub li fih jinnitaxxaq. Issimgħu lilu. Nistaqsu, Alla x'jagħmel bibnu Ġesu? Well, Alla iħobb lil Ġesu. Il-missier iħobb il-liben u iva liben iħobb il-missier bħalma missier iħobb lill-Ispiritu Santu. U l-Ispiritu Santu iħobb il-liben. Għandna din il-komunjoni infinita u l-lim mill-fema tagħna. 3 persuni divini li jħobbu xultan u ibn il-maħbub li fih nitaxxaq. F'min jitaxxaq Alla? F'ibnu Ġesu. Tgħidu li biss f'ibnu Ġesu u f'dawk li nsabu f'ibnu Ġesu. Trid li Alla jilqak, jaċċettak, kun ċert li tinsab moħbi f'Ġesu, moħbi fil-kustat tiegħu. Għandek sem mill-fidwa tiegħu. Maħbub, Ġesu maħbub mill-eternità u issa wkoll maħbub il għaliex huwa bla dnub. Niftakru kif Ġesu mill-bidu tal-ministeru tiegħu l-Ispiritu xeħtu fid-deżert għal 40 jum, sawma ta' 40 jum bat ix-xitan ġarbu u ma sabx xejn fuq xi xista ifixklu. Maħbub il għaliex huwa bla dnub. U aħna allura x'għandna nagħmlu b'Ġesu bħalma jagħmel il-missier eżatt li nħobbuh, nitaxqu bih u addizzjonalment nobduh. Isimgħu lilu. Meta n-nies illum għadhom sal-lum medija bil-viżjonijiet u bil-ħolm u x'qal dak u x'qal ieħor, u Alla il-messaġġ tiegħu huwa sempliċi u sublimi. Isimgħu minn ibni Ġesu. Għaliex huwa dak il-profeta illi Mosè kien qal lil-Lut fi żmienu stess, Alla taqajmilkom profeta akbar minni min fost nieskom stess, profeta akbar minni, isimgħu lilu. U jekk xi ħadd ma jismax minnu, ikun maqtuħ minn fost il-poplu. Tos is-salvazzjoni ta' ruħek, isma' minn Ġesu. Isma' minn Ġesu. Illi jgħid ħadd ma jiġi għand il-missier li f'permezz tiegħi. Toqgħodx targumenta u toqgħodx tippilla u tajt imma ħadd ieħor reliġjonijiet oħra. Ġesu qal jien huwa t-triq li twassant il-missier. Bħalma qal Pawlu wkoll il-kellim tiegħu. Hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin il-bniedem Kristu Ġesu. Il-missier hawnhekk allura jiddikjara rigward l-awtorità tal-iben, Ġesu li għandu awtorità biex jgħaddi r-rieda tal-Alla lilna, biex jurina il-volontà tal-Alla. Huwa ir-rivelatur, huwa dak li jikxfilna ir-rieda tal-Alla. Il-profeta tal-Patt il-ġdid li warajh impossibbli li jkun hemm ħadd ieħor. Isimgħu lilu full stop.
il-quċċata intlaħqet. Il-quċċata intlaħqet. U allura araw l-ingann serju ta' miljuni ta' nies li jgħidu l-imbagħad 600 sena wara der profeta ieħor ismu Muhammad. Allura Litra lill-Ebrej tibda billi tgħid li Alla b'diversi modi u b'ħafna manieri kellem lil missirietna permezz tal-profeti. Ma f'dan l-aħħar jiem kellimna bibnu li huwa għamlu l-werriet tal-ħwejjeġ kollha. Li bieħu kollha għamel id-dinjiet. Ġi min hu dan ibnu? Huwa l-Kreatur. Huwa dak illi hu innifsu għamel propizjazzjoni, hu innifsu għamel purifikazzjoni għal dnubietna. U meta wettaq dan mbagħad qad bil-qiegħda fuq l-leminija tal-Majestà Flora Smewiet. Bir-raġun Alla jgħid dan u ibni. Isimgħu lilu l-istess diskors illi Alla qal fil-mamudija tiegħu, fil-bidu tal-ministeru tiegħu, Ġesu kien fl-iżjed parti baxxa tal-art, mal-ilma. Vera? Aktar ma tola l-muntanja aktar qed titbiet, mal-ilma. U Alla jgħid mis-sema dan hu bil-maħbub li fih titaxxaq ruħi. U issa qegħdin fuq muntanja għolja u Ġesu qed jidher fil-glorja tiegħu u Alla jgħid l-istess ħaġa. Fl-umiljazzjoni u fil-glorifikazzjoni tiegħu isimgħu minnu. Malli semgħu dan id-dixxipli inxteħtu għal wiċċhom fl-art u beżgħu eċċessivament. Meta wieħed isir konxju tal-preżenza t'Alla. Bħal Iżajja meta kellu l-viżjoni t'Alla fit-tempju. U l-anġli, s-serafini jgħidu qaddis, qaddis, qaddis. U l-malajja tal-eżerċizzju u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħu. U Iżajja fil-ktieb tiegħu kien diġà pronunzja 6 gwajijiet fuq il-lut. Gwaj għalikom, 6. U issa jippronunzja 7 gwaj għalija għal. Għax jien raġel b'xoftejja mnizza. U nammar fost nies b'xoftejja mnizzin. Meta wieħed jidħol fil-preżenza t'Alla, hekk ukoll ġralu Pietru wara l-qabdu dik is-sajda mirakoluża tal-ħut. U Pietru rrealizza li min kellu fuq id-dajsa, miegħu abbord miegħu fuq id-dajsa min. Pietru qallu mulej dbiet minni għax jien raġel midneb. Ma stax nifhem jiena kif ħafna hekk imsejħa Kristjani isimhom biex jiċċajtaw b'ħwejjeġ qaddisa. Isimhom biex dak il-mod leġġer, kollox jgħaddi. Hawnhekk beżgħu inxteħtu wiċċhom fl-art u beżgħu eċċessivament. Beżgħu wkoll. Pietru nisab jien aktar mill-oħrajn għaliex Pietru kien ikkontradixxa lil Alla. U minn għalih għandu din il-suġġeriment fenomenali. U Alla qallu skrappjah, ma joċċejn dak. Isimgħu lilu. Issa insa l-Mosè, insa l-Elija, il-kull ma jingħad qabel jinġabar fi bni Ġesu. Raw allura vers 8 kif rafgħu għajnejhom ma raw il-ħadd li fil-Ġesu. U waħdu. Mhux Ġesu u Elija, jew Ġesu u Mosè, jew Ġesu u Marija, jew Ġesu u l-Arkanġlu Mikel. U tista' tissemmi min tissemmi. Ġesu għandu glorja unika. Ġesu għandu il-post preminenti diket il-problema tal-Kolossin illi bellawlhom ħafna ħrejjef illi issa tennu f'Ġesu però tridu tqimu lill-anġli u bil-medjazzjoni tal-anġli u Pietru qalhom le. Pawlu qalhom le. Le. Ġesu u kollox u f'kollox. Is-superjorità u s-supremazija assoluta ta' Ġesu tidher hawnhekk, tidher fuq Mosè, fuq Elija, li trajlu tispjegana li Mosè kien sempliċement għaddej fid-dar t'Alla. Għaddej fidil fid-dar t'Alla. Imma Ġesu bħala iben għandu awtorità fid-dar t'Alla. Ħadd
ma joqgħod ma' ġenbu, ħadd mu ekwivalenti miegħu jew f'rivalità miegħu. Din hija l-pożizzjoni biblika, din hija l-pożizzjoni li bija aħna niftaħru għax nafu li fi Kristu Ġesu hemm moħbija t-teżori kollha tal-erf, tat-tarif u kwalunkwe ħtieġa li aħna nistgħu neħtieġu. Huwa unikament is-Salvatur. Unikament is-Salvatur. Li talu nnifsu għal dnubietna biex jeħlisna minn dinja preżenti u ħażina għal glorja ta' Alla u missieru. Kull ma ġara allura qabel fl-istorja tal-fidwa. Tajjeb, nibdew forsi minn Abel u għandna diversi stejjer matul il-patt il-qadim għal eluf ta' snin ir-rakkont jibqa' għaddej, kollox jipponta lejh. Kollox jipponta lejh. Dan l-avveniment, aħna nsegħula it-trasfigurazzjoni. Huwa importanti, huwa sinifikanti immensament. Għaliex? Ħantikom 3 raġunijiet. Għaliex huwa importanti? L-ewwel nett, id-dixxipli hawnhekk ingħataw rivelazzjoni qawwija tad-divinità ta' Ġesu. Magħhom minn ġurnata l-oħra kellhom raġel li qed jiekol magħhom, tajjeb mbagħad fil-għaxija imorru jordu, tajjeb u ngħada jqumu u jibqgħu għaddej. Imma hawnhekk issa qed jaraw id-divinità tiegħu dakinhar tal-meta Ġesu wiċċu idda bħax-xemx. Dakinhar intwelet il-glorja divina tiegħu. Fil-littra l-Lut jgħidilna kara. Jgħidilna li Ġesu huwa l-isplendur tal-glorja tal-Alla. Ħares li x-xemx mhux iżgħet mis-sekonda wara x'tagħmik. Ġesu huwa id-dawl dik il-leqqa brillanti li toħroġ mix-xemx. Wa l-isplendur tal-glorja tal-Alla u r-rappreżentazzjoni eżatta tan-natura tiegħu. Kif inhu Alla? Ħares lejn Ġesu. U għandek it-tweġiba. Għandek tweġiba sodisfaċenti u korretta. Wa l-isplendur tal-glorja tal-Alla. U l-leħen mis-sema konferma l-awtentiċità tal-viżjoni. Ma kienx id-dixxipli qed joħolmu jew xi alluċinazzjoni le. Il-leħen mis-sema konferma bħalma kien għamel ukoll fil-Mamudija. It-tieni, għaliex huwa importanti din dan l-avveniment il għaliex bih Ġesu tagħna tidwieqa appetizer ħanejdulek tal-ħwejjex tajba li kellhom jiġu. Ġesu nnifsu. Kellu jgħaddi minn stat ta' umiljazzjoni, tajjeb, matul il-ministeru tiegħu. Ġesu kien majjar, ikkalpestat, akkużat fals, in-nies jidaw kontrih, issa jħulu l-leġittimu, issa darba se jħulu indemonjat. Dan huwa l-qaddis tal-Alla. Illi sapporta din l-oppożizzjoni kontinwa mid-demoni u mill-bnedmin. Stat ta' umiljazzjoni, ma ġejx biex inkun servut, ma ġejx biex inservi. U nagħti ħajti b'fidwa għal ħafna. Ġesu kelli jgħaddi minn dak l-istat ta' umiljazzjoni għal stat ta' eżaltazzjoni. Molli l-fuq, waħda mill-avvenimenti sbieħ tal-Vanġelu. Li Ġesu wara li berikom li d-dixxipli f'Betanja intrefa minnhom u raw ħtiela lura fis-smawiet. X'avveniment ta' ferħ kbir. Infatti Luqa jgħid li d-dixxipli mbagħad irritornaw lejn Ġerusalemm ferħanin. Il għaliex dak li kien għadu kif infret minnhom mar fis-sema biex jipprepara post għalina. U fit-talba tiegħu lill-missier fiġ-Ġwanni 17 vers 27. Ġesu x'qallu l-missier? Qallu missier irrid illi dawk kollha li inti tajtni ikunu miegħi fejn kun jien biex jaraw il-glorja tiegħi. Glorja li inti tajtni minn qabel ma bdiet id-dinja. Il-glorja eterna tiegħu. Dak iż-żmien tlieta rawh. Qatt jasal il-jum meta il-kol kemm aħna. Jekk aħna ta' bilħaq ikkonvertiti, jekk aħna ta' bilħaq imwielda mill-ġdid, qatt naraw il-Ġesu fl-istat ta' eżaltazzjoni tiegħu. Id-dwieqa minn qabel fis-sens li anke għalina bħalissa li għaddejjin matul dal-omor qasir f'ġisem
illi Franġisku t'Assisi kienu isejjaħlu il-Mio Asinello. Il-ħmar tissawtu biex jobdik. Dak huwa ġisimna. Dajef, debboli, l-ispiritu jrid, imma l-ġisem huwa dajef, vera? Ma ngħaddu minn umanità dajfa ta' bħalissa? Dajfa. U nammettu li hija dajfa. Fid-djar kollha tagħkom għandkom xi mediċini, vera? Kollha. Ħanaddu minn umanità dajfa għal umanità tiddi, umanità ġdida meta Ġesu isejjaħ lin-niesu mill-oqbra u jqajjimhom sabiex ikunu miegħu għaldejja. Filippin 3 vers 20 Pawli jgħid dal-preċisi kelmiet. Għax iċ-ċittadinanza tagħna hija fis-smawiet. Minn fejn ukoll nistennew bil-ħeġġa lis-Salvatur, is-Sid Ġesu Kristu li għad jittrasforma bħalma hu kien trasformat minn sempliċi bniedem bad-der glorjuż. Ġesu għad jitrasforma l-ġisem tal-umiljazzjoni tagħna u jagħmlu konformi mal-ġisem glorjuż tiegħu. Hemmla nixbħu l-ġisem glorjuż tiegħu bl-operazzjoni tas-seta tiegħu li bija jissottometti saħansitra kollox għalih innifsu. Ġwanni jgħidilna b'mod sabiħ ħafna. Aħna tinkunu bħalu għax għad narawh kif inhu. Id-dera ta' Ġesu meta narawh wiċċ b'wiċċ dik id-dera titrasformana. F'ħakkatajn, mad-daqta l-aħħar tromba. Il-mejtin umu minn ġisem mortali, ġisem li jkun niten, ġisem li jkun tassar, għal ġisem glorjuż. Sabiħ. Li jisservi għall-eternità. Għalhekk Ġesu lid-disċipli wara li kien qalilhom illi dwar in-neċessità li jiġtu lilhom fushom u jerfgħu s-salib, tiftakruh. Imbagħad jgħid illi tassew ngħidilkom kompli jgħid illi hemm xi wħud minn dawk li qegħdin hawn illi ma jduqux il-mewt qabel ma jaraw il-bniedem ġej f'salt nagħtu. U kien jirreferi għat trasfigurazzjoni ovvjament. Ġesu hawnhekk jipprovdi tidwieqa minn qabel tal-glorja tat-tieni miġġa tiegħu. Se jiġri fit-tieni miġġa tiegħu, hawnhekk qisu tagħna appetizer ċkejken ta' se jiġri. Illi niesu l-għaddisin tiegħu se jkunu glorjużi bħalma d-disċipli raw il-Mosè u l-Elija jitkellmu ma' Ġesu. Imma umani konna u umani nibqgħu, imma umani perfezzjonati. Umani f'saltna li hawnhekk tissinifika l-isplendur ir-reali ta' Ġesu. Li ħanejxu fil-preżenza ta' sultan il-flok ma remiena kif kien ħaqna, ġabarna fiħdanu u biesna bil-bewsa tal-imħabba tiegħu. Tista' timmaġina l-ġmiel u l-eċċellenza tal-isplendur li se nirtu minħabba Ġesu u minħabba il-mewt tiegħu. Li bija għamel pattija sħiħa għal nubietna. Altrimenti din it-tama tkun waħda fidda. Ġesu f'Mattew 13 vers 43 jgħid il-ġusti għad jiddu bħax-xemx fis-salta ta' missierhom. Temnu għadin? Ġesu fit-trasfigurazzjoni idda sar brillanti u l-istess ħaġa niesu. Il-ġusti għad jiddu bħax-xemx fis-saltna ta' missierhom. Wow! M'hemmx illi jasal dak il-jum, vera, illi dawn l-affarijiet nesperjenzjaw. Il-trasfigurazzjoni hija importanti għaliex intwerit ukoll is-seta ta' Salt Netalla. Is-Salt Netalla illi Ġesu deskrivija bħala ċkejkna bħal żerja tas-senapa tinżera l-ċken fost il-xtieli tal-ġnien ma bad tikber. Tant illi t-tjur tal-ajru immorru jistkennu fiha. Ukoll it-trasfigurazzjoni tajjeb ngħidu li kienet ħarsa retrospettiva, ħarsa lura biex Ġesu ifakkarna min hu ta' bilħaq
Min hu ta' bilħaq? Ġesu. Ġesu qabel ma ġie fostna mwielet minn mara, mwielet f'Bethlehem. Min hu dan Ġesu? Isimgħu kif ikellem lil missier għal darb'oħra f'Ġwanni 17 vers 5. U issa missier igglorifikani int miegħek innifsek bil-glorja li kelli miegħek qabel ma bdiet id-dinja. U għalhekk kien hemm bżonna trasfigurazzjoni biex aħna nkunu persważi. Min hu dan Ġesu? Huwa Alla Etern illi għalkemm kien f'sura ta' Alla ma qisix bħal ħaġa misruqa li jkun daqs Alla. U frattant battallu nnifsu u der fostna bħala qaddej. Anzi, der fostna bħala l-sir. Obbedjenti. Sal-mewt. Anzi, sal-mewt tas-salib. Hija wkoll ħasa prospettiva. Bija nħarsu lura, bija wkoll nħarsu qudiem il-qudiem għal xiex għall-eżaltazzjoni futura illi Ġesu kellu jesperjenza. Fatti meta Ġwanni eżiljat f'Patmos, qiegħed isofri fix-xjuħitu, ġo biċċa gżira mitluqa hemmhekk abbandunat, u Ġesu jagħtih viżjoni tiegħu innifsu. U Ġwanni jiddeskrivih libes dil-libsa sa saqajh mħażem ma' sideb ċintorin debieni, rasu u xar bojot bħas-sufa abjad bħal borra. U fidu l-leminija għandu 7 kwikeb. Ġwanni komplet meta rajtu nxtħid ma' saqajh fl-art bħal wieħed mejjed. U qed jgħidu l-leminja tiegħu fuq għalli li tibżax għax jienu l-ewwel u l-aħħar. Dan hu Ġesu. Dan hu Ġesu illi d-dixxipli meta mbagħad instabu wieħedhom ma' Ġesu qudiemhom waħdu. Ġesu mar fuqhom u qalilhom tibżawx. Tibżawx. Qumu wara tibżawx. Is-Sultan Glorjuż huwa l-uniku medjatur li għatina aċċess fil-preżenza tal-Alla u jassigurana li mhux se nqerdu. Qumu u la tibżawx. Forsi tajdu ma għaliex quddiem 3 irġiel biss din id-dera glorjuża. Għaliex mhux quddiem 12 kollha kemm huma. Well, kieku Ġesu kien trasfigurat quddiem 12, kontu tgħiduli għaliex mhux quddiem mitruħ. Vera jew le? Il-Bibja tgħid ix-xhieda ta' 2 u 3 tiswa. U infatti Ġesu ma kienx trasfigurat quddiem ħafna għax xtaq li dik l-esperjenza tinżamm privata, tinżamm sigreta sakemm ikun imbagħad irxoxtat mill-imwiet. Imbagħad ħabbruha. Pietru infatti semmija fl-ittra tiegħu, Ġwanni jgħid aħna rajna l-glorja tiegħu fil-bidu tal-Vanġel tiegħu. Aħna rajna l-glorja tiegħu. Glorja bħal ta' liben waħdin mingħand il-missier mimli grazzja u verità. Ma Pietru isemmija fit-tul fl-ittra tiegħu. Din l-esperjenza illi kien iffavorit illi ikun preżenti għalija. Fit-tieni ittra tiegħu, kapitlu 1 vers 16, jgħidilna aħna ma segwejniex miti inventati bl-astuzja. Ara ma taħsbux illi qegħdin ngħaddulkom il-ħrejjef bit-tagħlim tagħna. Meta għarrafnielkom is-seta u l-miġja ta' Sidna Ġesu Kristu, iżda konna testimoni okulari. Rajna bajnejna stess ġifieri. Għaddejna minn din l-esperjenza. Nafu x'aħna ngħidu, ħadd ma jista' jmerina. Rajna l-majestat tiegħu jgħid għax meta rċieva unur u glorja mingħand tal-missier it-tali leħ wasallu mill-glorja magnifika. Dan hu ibni il-maħbub tiegħi li fih jien nitaxxa. U aħna nfusna smajna dal-leħen miġjub mis-sema meta konna miegħu fuq il-muntanja qaddisa. Imbagħad iva mbagħad ċandara. Imbagħad Pietru jrid jikkonfermana l-fidi tagħna illi issa li Ġesu huwa glorifikat anke meta kien fl-umiljazzjoni tiegħu. Nafu min kien. Ma Pietru
ikompli jgħid aħna għandna aktar ċerta l-kelma profetika li tagħmlu tajjeb toqgħodu attenti għalija bħal mużbieħ jiddi f'post nebrus jew f'post mudlam sakemm il-jum iżernaq u l-matutina titla' fuq qlubkom. Pietru qed jgħidilna bħala tridu xi ħaġa aktar ċerta mill-esperjenza tiegħi fuq il-muntanja, għandkom il-Bibja. Għandkom il-Bibja. Il-għaliex aħna nistgħu niddubitaw viżjoni. Imma l-Bibja ma tistax iddubita. Għandna aktar ċerta il-kelma profeta. Għadu kasa tgħidilkom sakemm Ġesu jirritorna għal maħturin tiegħu. Laħwax Salvatur potenti u ma jistux inserfu. Vera, ma konniex hemmhekk, imma għandna rapport autentiku, rapport affidabbli ta' x'ġara. Aħna bħalissa nemmnu minn ma naraw, imma għad nirċievu l-premju tal-fidi tagħna, illi naraw dak li bħalissa nemmnu fih. Għad naraw lil Ġesu is-Salvatur tagħna. Fil-frattemp, bħalissa nimxu bil-fidi. L-apostli taw ir-rapport tagħhom, aħna nilqawh bħala ġenwin, nimxu bil-fidi u mhux bil-viżjoni. Imma il-fidi tagħna tagħtina viżjoni. Il-fidi tagħna tagħtina viżjoni għaż-żmien u l-eternità. Għaż-żmien biex sakemm indumu hawnhekk ejjew niddu bħal Ġesu. Intom id-dawl tad-dinja bħalma l-qamar jirrifletti x-xemx. Il-qamar m'għandux dawl tiegħu stess. Ma nistax niftaħru bid-dawl tagħna, imma intom id-dawl tad-dinja nirriflettu l-eċċellenza, id-dinjità, iż-sbuħija ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen.